Il-problemi fil-qasam tas-saħħa ilhom ġejjin tul is-snin. Dak li hemm illum huwa r-riżultat tal-ħidma ta' Gvern Nazzjonalista. Għal dan id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech f'konferenza tal-aħbarijiet dwar is-saħħa. Filwaqt li rikonoxxa miżuri u inizjattivi pożittivi fil-budget fejn tidħol is-saħħa, Grech ikkritika l-istess budget għaliex skontu ma jsemma xejn dwar il-waiting lists, dwar l-emerġenza, l-aspett tar-riabilitazzjoni u l-mediċini out of stock. Claudio Grech ammetta li l-problema ta' mediċina out of stock mhijiex problema ta' issa, imma hija problema li ilha ġejja matul is-snin ta' amministrazzjoni nazzjonalista. Din hija problema li mhijiex problema ta' issa, jew problema li qed tiżvolġi biss issa, però hija problema illi ovvjament matul iż-żmien kienet magħna. Dan iġib fix-xejn dak li kien jgħid l-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar li l-problema ta' pilloli out of stock fi żmienu ma kienx teżisti. Tal-pilloli out of stock sa fejna fina inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien. Il-kellim nazzjonalista s-saħħa rrefera wkoll għas-servizz b'xejn li introduċa l-gvern preżenti tal-IVF u kritika l-fatt li qed jintalab ħlas għall-mediċina li tingħata bħala parti mit-trattament. Claudio Grech temm jgħid li qed jistenna l-istqarrija tal-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia biex jifhem aħjar x'inhu l-pjan tal-Gvern fis-settur tas-saħħa.